L-anzjan li l-erba waqa' minn fuq sellun tilef ħajtu kmieni filgħodu fl-isptar Mater Dei. Għal-ħabta tal-4:09 ta' wara nofsinhar l-anzjan li kellu 76 sena u joqgħod San Pawl il-Baħar kien waqa' minn fuq sellun waqt li kien qed jagħmel xi xogħol f'residenza privata li kan seħħ fi triq l-Anwista fix-Xemxija. Fil-post issejħet ambulanza li ħadet lir-raġel l-isptar għall-kura iżda sfortunatament l-isforzi tagħhom kienu kollha xejn. U l-għada, tim-mediku sejjan fiż-Żejtun wara li raġel ta' 39 sena minn Ħalluqa spiċċa żelaq fl-ilma tax-xita waqt li kien dieħel f'sit ta' kostruzzjoni fi triq Orazio Diakonu. Jidher li l-inċident seħħ għall-ħabta tas-7:15 filgħodu. Il-pulizija marru fil-post u minn stħarriġ li sar jidher li l-vittma żelaq u weġġa'. Fil-post issejjaħ tim-mediku sabiex jassisti lill-vittma u ambulanza ħaditu l-isptar Mater Dei. Iktar tard ir-raġel ġie ċertifikant li weġġa' serjament u jinsab fl-ITU jissielet għal ħajtu. Il-maġistrat ġew mifsuġi infurmat b'dawn iż-żewġ każijiet u ħatar inkjesti separati. Il-pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha.